Fil-ġimgħat li għaddew l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech ikkonferma li l-Ministeru li kien imexxi jirċieva informazzjoni dwar każ ta' evażjoni tat-taxxa li għandu George Farrugia. Iżda dakinhar insista li l-informazzjoni li jirċieva kienet tikkonċerna biss dokumenti li jindikaw evażjoni ta' taxxa. Dawn l-istess dokumenti għaddew int it-Tax Compliance Unit, l-istess unit illi bdiet investigazzjoni li għadha għaddejja. Jirriżulta iżda li Tonio Fenech qal li din l-informazzjoni waslitlu mis-servizzi segreti ta' Malta l-MSS. Skont The Times, il-ġurnal huwa infurmat li l-MSS irċieva dossier dettaljat mimli irċevuti u emails minn George Farrugia f'Awwissu tal-2011 u li parti biss minn dan id-dossier għadda għand il-Ministeru tal-Finanzi. Uffiċjali għolja fis-servizzi segreti qalu li ma jistax ikun li l-Aġenzija ta' Intelligenza Maltija investigat il-korruzzjoni innifisha għaliex m'għandix it-taħriġ u l-għodda biex tagħmel dan. Fil-fatt, m'hemm l-ebda indikazzjoni lanqas jekk dawn id-dokumenti għaddewx f'idejn il-Pulizija. L-investigazzjoni tal-Pulizija kienet bdiet meta l-ġurnal Malta Today żvela l-każ tal-loti tal-commissions tax-xiri taż-żejt mill-Ene Malta fil-bidu tal-kampanja elettorali li ma' investigazzjoni waslet għall-arrest ta' 4 persuni, l-ex-chairman tal-Ene Malta Tancred Tabone, il-konsulent tiegħu Frank Sammut, il-financial controller Tarcisio Mifsud u l-ex-membru fil-Kumitat għax-xiri taż-żejt Alfred Mallija. Il-persuna li kienet qed tmexxi l-MSS dak iż-żmien Godfrey Scicluna issospenda lilu nnifsu ftit wara li ġie żvelat l-iskandlu taż-żejt. Dan wara li l-Pulizija ħarġet akkużi kriminali fuq inċident ta' traffiku illi fih raġel anzjan spiċċa mweġġa'. Il-post vakanti kien imtela minn Francis Xiberras, l-eks deputat kap tal-MSS.